Il-verżjoni ta' Vince Muscat il-Koħħu kienet veritiera u ma setax tiġi ddubitata għalhekk ingħata l-proklama fuq il-każ ta' Carmel Kirkop. Dan iddikjaraħ l-assistent kummissarju Kita Arnaud fix-xhieda li hu tal-qorti waqt il-ġuri li għaddej brabta mal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u l-qtil tal-avukat Kirkop. Fil-ġuri illi issa daħal fl-24 jum tiegħu ħareġ illi l-Koħħu kellu informazzjoni illi ġiet kollaborata, kien ċar fi kliemu u der illi kien jaf id-dettalji ta' dak kollu illi ġara f'dawn il-każijiet. Kif Kita Arnaud spjega li d-dettalji li ħarġu f'dak li kien spjega il-Koħħu ma setgħux jiġu iddubitati fosthom il-fatt li l-vajżer tal-karozza li jinstaqet mill-kumpless tal-garaxxijiet tal-vittma kien imniżżel u anka d-dettalji tal-ilbis tal-vittma, xhieda li waslet sabiex saru l-arresti. Fil-qorti komplew joħorġu wkoll id-dettalji dwar ix-xhieda ta' Nicole Brignone, l-istess żagħżugħa li implikat lill-eks Prim Ministru Joseph Muscat bħala l-persuna li qabbat lill-akkużati sabiex joqtlu lil Daphne Caruana Galizia, fejn ġie spjegat li Brignone kienet qalet lill-Pulizija li l-aħwa De Giorgio kienu kkuntattjaw lill-partner tagħha Kevin Ellul fil-ħabs sabiex jassigurawh li mhux ħajissemma f'dan il-każ. Kita Arnaud jispjega li Brignone sostniet li Ellul kien kontinwament jgħid li se jkun qed ipattija lill-aħwa tal-maksar b'karozzi bomba. Intant fis-seduta tal-erba' l-avukat tal-familja Caruana Galizia Jason Azzopardi semma l-fatt li l-PBS mhux talli kienu preżenti ftit li xejn fl-awla tal-ġuri iżda lanqas qed jirrappurtaw b'mod korrett. Bl-avukat jispjega li l-PBS kienu preżenti fl-awla sa 2 ta' Mejju u baqgħu jirrappurtaw il-każ fil-ġranet ta' wara, iżda irrappurtaw ħażin. Il-ġurnalisti tal-PBS l-erba' filgħodu lanqas biss kienu qed jirrappurtaw mill-awla. Fil-ġuri li qed jinstema' quddiem l-imħallef Edwina Grima, l-aħwa tal-maksar Adrian u Robert Aġus qed jiġu akkużati illi kummissjonaw l-attakk fuq l-avukat fil-waqt illi Jamie Vella u George De Giorgio huma kompliċi.